Id-domanda l-figolli tul is-snin żgur mhux forsi ma naqsitx. Hekk kif qed ikun ikkalkulat li fl-aħħar ġimgħat saru l fuq minn miljun figolla f'pajjiżna. Dan ikkonfermah magħna l-Kok Malti Anton Dugal hekk kif kumpanija partikolari għamlet mal-35,000 figolla. Filwaqt li semmilna każ partikolari fejn mara tad-dar li tkellmet miegħu qatlu kif għamlet mal-200 figolla. Ħabib tiegħi li huwa antis ħafna fl-istudju tal-ikel jgħidli inqarbu l-miljun figolla. Ħanajdek, kulħadd ikollu figolla Malta, kulħadd ikollu figolla mhux waħda. Naf pereżempju skola daw għamlu kċina biex jagħmlu l-figolli kċina temporanja biex jisajru kwantitajiet ta' figolli bħala fundraising. Naħseb il-figolla l-aktar barra milli hawn min jagħmilha d-dar, però min jagħmel id-dar il-maġġoranza jagħmlu tużana 16, 18. Anton Dugal spjegalna kif il-figolli mhux dejjem kienu kif nafuhom illum. Il-figolla oriġini tagħha ma kienx forma, kienet tonda, isa torta. Guido Lanfranco Alla jaffillu fil-fatt fil-ktib tiegħi Sweet Taste of Malta kiteb illi ma nafux il-figolla u l-kwareżima minn fejn ġejjin u kienu jsiru forma ta' ħaruf aġina biss. Jiena ħafna snin ilu kont abbati kienu jtuna figolla żgħira aġina bil-kemm tista' tikola, naħseb kienu jagħmluha xi 3 xhur qabel, toma tal-imsimer tal-qronfol forma ta' ħaruf, però aġina biss, la mimlija u laqas miksija. Qed tifhem, hekk bdiet, u mbagħad bdiet nersqu lejn forom oħra. Dejjem ħriġna mit-tradizzjoni, il-figolli tradizzjoni kienet il-ħaruf u l-ħuta. Mal-jum tal-għid nassoċjaw ukoll il-ħaruf bħala l-ikla tradizzjonali, iżda din l-ikla għadha tradizzjoni daqs qabel. Naħseb il-maġġoranza iktar jersqu lejn laħam ieħor, lejn tiġiġ, lejn ħut, lejn majjal, lejn beef, iktar jersqu l-hemmhekk. Imbagħad ma rridux ninsew ikel ieħor hawn min jikol pizza bħala l-ikla prinċipali jew aġin plattaġin vera tajjeb. Il-ħaruf huwa laħam ħobbu jew obodu, mhux kulħadd jersaq lejh, għandu tomijiet ħafna tajbin aktar mill-laħam ieħor u tista' ssajru versatili ħafna. Kristin Mamo, Annet News.